Ejjew nilqgħu bil-ferħ lill-Omna Marija għalkemm aħniex naraw qed nemmnu b'lajnejn tal-fidi tagħna, fidi għamja, imma nafu li hija qiegħda fostna. Infaħru lil Marija, om tal-law tal-bnedmin, nagħmlula l-iżbaħanja bil-ferħ taqlub safin. Marija om ħanina, min qalbna nitolbuk, għallimna dejjem iżjed tawhidek inħobbuk. Talbukom biex nibżaw għall-ambjent u l-affarijiet li ntella u maħna nżruhom lura. Mitnejsa għal-ġimgħa jkun hawn qudies kuljum fis-sitta u nofs ta' filgħaxija l-parroċċa ta' Birżebbuġa biex min ikun għadu ma semax, iktar importanti mmorru l-qudies. Għada biex jingħaqad magħna talba ta' Rosario ħa nintaqgħu fis-seba' u nofs ta' filgħaxija. Għanaqra l-kom il-messaġġ tal-20 ta' Ġunju fuq Borċin Nadu. Eżis u lidi ta' qalbi. U lidi, kemm hawn għaddiet fid-dinja favur l-annimali biex ma joqtlux l-annimali, jew biex ma jaħruhomx, jew biex ma jagħtuhomx terturi. Iva u lidi, dan huwa kollu tajjeb
u jibqa' waħdmu għal dawn il-ħwejjeġ. L-annimal m'għandu qatt ikun maħqur. Uliedi, kemm hawn naqdiet favur l-abort? Din mhux ukoll moħrija? Kemm hawn naqdiet kontra l-abort li qegħdin jippruvaw jaħdmu u qegħdin jiġu maħqura u jalqulhom ħalqhom? Uliedi, kif u minn sa fejn persuna tiġi mqatta fil-ġuf ta' omma? Kemm hawn nies li lesti jsemmgħu leħnhom għal dawn it-trabi? Kemm hawn nies li jiddedikaw ħajjithom għal dawn it-trabi? Uliedi, jien irridkom li intom tkunu xhieda ta' dan. Tħallux pajjiżi oħrajn jinfluwenzawkom kif diġà għamiltu bid-divorzju. Għax faċli jgħidulkom aħna mhix bħall-oħrajn, aħna għandna dritt bħal ħaddieħor. Però uliedi, tinsewx li ħaddieħor għandu wkoll id-dritt li jgħix. U ħadd m'għandu dritt li jneħħi l-ħajja ta' ħaddieħor. Ħaddieħor għandu dritt li jgħix. Grazzi tal-li smajtu sejħa tiegħi. Kristina, me l-ħsib sejda lejla bis. Emma l-ħafna minna, bidu ċali muxek. Kina u kolla. Sabi. Li kien jiena tinnoċċjali li xi ħadd ieħor jew jibla l-arblu, jew jibla l-ħajt. Mhux hekk? Iva jew le? Aħna kultant xieni nħarsu lejn ħadd ieħor binnoċċjali mhuwiex tagħna m'għandu moċċjali. X'jifieri? Nippruvaw niġġudikaw il-ħadd ieħor kif qed narawh minn barra. U nippuntaw subajna leħ. Veru jew le? Ejja. Il-persuna l-oħra ma tkunx taf x'għandha ġa fija. Ma tkunx taf għalfi x'għamlet deklarazzjoni. Kif tiddaħħel inti? Kif? U tidelli inti qiegħed fuqha tissupera. Kemm inqara x'nies? Il-familja wkoll. Għax jippruvaw nindaħlu aħna. Għax minn jiena aħna heroes, minn jiena bravu. Għax studjajt, għax mortu f'rida. Kemm nagħmlu ħsara. Qatt irriflettejna fuq din ħaġa. Qatt sibna kemm nistgħu nagħmlu ħsara. Kemm nistgħu nkissu nies. Ajja ftit konxi ta' din il-ħaġa. L-ewwel duru magħhom infushom, ċoe mal infushna. Jien għandi ħafna x'nara ġara, ħafna, aqqas nibda. U mbagħad ippruva li kunu xi ħadd ieħor. U mbagħad nipprova li ħadd ieħor inġibu bħali, ma l-ewwel irid ikun reġi li nnifsina. Un baħt sewa l-ħuk jew l-loħtu l-Israjnija, għale, għadix le. Emma mux narab muċċjali differenti, irda ħares liha bil-neti tiegħi stess. Urdu kun sinċiri ma' magħha, mhux biex iwaġġagħha jew biex ninsulta, għax veru jkun nixtieq l-ġid. Grazzi, nifaċċi magħkom. Jidna biex nidu solbu għadaw s-saċerdoti.
biex unu jitla u l-ġena, jikun jgħat jakku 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 panjom. Bati ġisjura, kħutikum jina, minnaħat għal-avant, bħtini messaċ, nikbuħ għara, għuni bħat, naqruħ l-ġema d-dina. Is-seba, tkum il-barkataħ, u paċi maħu.